Joseph Mamo sofra minn żewġ attakki f'qalbu tant li kellu bżonn jittieħed l-isptar b'emerġenza biex isirulu l-molol. Il-missier ta' 3 tfal sofra l-ewwel attakk 8 snin ilu. It-tieni wieħed seħħ fl-ewwel jum ta' Novembru ta' din is-sena. Kienu mumenti ta' biża' għal raġel ta' 62 sena. Jiftakar li muġuħ kif kien u inċertu x'se jgħix jum ieħor kellu jafda ruħu f'idejn l-istaff tal-isptar Mater Dei. Dawn mal-ewwel serħulu rasu sa mill-mument li kien fl-ambulanza anka li kien sa jkun hemm speċjalist. U qaltilha li il-kubik ġiġa lesta b'mamra b'kollox kemm nibqa' dieħel li jiena u okej. F'20 minuta il-massimu konti qed ġiġa qiegħed ninża u tawni xi injections ħallu ġieħu da. Plus sex sirt naf li xwiera b'dikinhar kien bil-lif daħal xogħol. Kif tlajt fuq bħala da mill-ewwel beda joperani. L-operazzjoni irnexxiet. Jiftakar li anka waqt l-operazzjoni it-tobba u l-infermiera baqgħu jitkellmu miegħu il-ħin kollu, jiddiskutu x'qed jiġri x'qed iħossu anka suġġetti oħra bħal delizzji ta' Joseph. Ikellmuk jgħidulek anki jaraw kemm qajjem bil-lejl jiġu ikellmek u da anke matul il-ġurnata u waqt il-ħin tal-pirmli u da u nnotajt ukoll il-cleaners li hemm qisu dħulin ħafna. Joseph ħassu preparat għal ħajja wara l-operazzjoni. Tawni x'għandi nagħmel u ma nagħmilx kienu jniżluni biex jiena noqgħod nimxi u da biex jiena nkun aħjar il-qudiem. Fid-dawl li diġà għadda minn żewġ operazzjonijiet staqsejna l-esperjenza tiegħu fl-isptar isserraħlux ftit rasu f'każ li jerġa' jinqala l-inkwiet. Ħafna, jiena ifhimni, ma nixtieqx jerġa' jiġri u ħanaħdem biex ma jiġrilix hekk, imma li jiena mill-ewwel esperjenza meta isni tlaqt fit-tieni esperjenza, meta tlaqt mid-dar sejjer bl-ambulanza, kelli rasi mistrieħa u llum nikkonferma 100% li iktar ħankun mistrieħ. Għax kulħadd qiegħed organizzat u li jagħmlu jiena nemmen li jagħmluh għax veru dedikati u minn qalbhom.